Investigazzjonijiet intensivi mill-Korp tal-Pulizija waslu biex matul il-jum ta' tlieta ġew arrestati 8 Maltin brabta ma' serqa ta' reżina tal-kannabis minn container miżmum fi proprjetà tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalsafi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa spjega li l-Pulizija bdiet tinvestiga dan il-każ malli rċevit rapport dwarha, jiġifieri il-ħadd fl-24 ta' filgħodu. Il-Kummissarju qal li b'kollox insterqu 226 kilo reżina tal-kannabis u ta' dettalji ta' operazzjoni li bdiet fis-sija ta' dalgħodu u waslet biex f'temp ta' 12 siegħa ġew arrestati 8 persuni, kollha Maltin u wħud minnhom magħrufa mal-Pulizija. L-arresti saru f'Ħażebbuġ, il-Marsa, Ħall-Qormi u tal-Pjetà. Il-Kummissarju qal li riżultat ta' dawn l-arresti instabu 85 kilo reżina tal-kannabis li allegatament jiffurmaw parti mid-droga li nsterqet il-ħadd. Is-Sur Gaffa spjega wkoll fejn instabet id-droga effett tal-arresti li saru. Propju fis-sija ta' filgħodu, il-Pulizija wettqet l-ewwel arresti tagħha fejn minn appartament f'Ħażebbuġ arrestat 4 persuni, inkluż ġuvni ta' 30 sena li allegatament kien involut fis-serqa tal-ħadd li għadda. Sussegwentement fit-tfittxija li saret ġewwa garaxx fil-viċinanzi tal-istess appartament ġew missjuwa madwar 36 kilo allegatament reżina tal-kannabis formanti parti mid-droga misruqa l-ħadd filgħodu. Din is-sustanza nstabet f'bagoll ta' vettura tal-għamla Mercedes li kienet tinstab ġol imsemmi garaxx u eventwalment ġiet maqbuda mill-Pulizija. Aktar tard tal-ħabta ta' 8 esquart ta' dalgħodu minn residenza ġewwa l-Marsa, l-Pulizija arrestat ġuvni ta' 23 sena fil-waqt li minn garaxx f'Ħażabbar li allegatament kien fil-pussess tal-istess persuna, l-Pulizija levat madwar 34 kilo allegatament reżina tal-kannabis ukoll formanti parti mid-droga misruqa l-ħadd filgħodu. Għal-ħabta tal-10-20 ta' dalgħodu minn ġewwa Ħall-Qormi il-Pulizija arrestat ġuvni ieħor ta' 34 sena resident il-Ħamru. Wara tfittxijiet li għamlet ġewwa Għalqa ġewwa San Ġwan, il-Pulizija levat 10 kilo allegatament reżina tal-kannabis ukoll formanti parti mid-droga misruqa il-ħadd filgħodu. Aktar tard matul il-jum għall-ħabta tas-Sjan Esquart ta' wara f'sinar, il-Pulizija ċirkundat żewġ vetturi, waħda ġewwa Ħall-Qormi u l-oħra ġewwa tal-Pjetà, minn fejn arrestat żewġ ġuventur oħra, wieħed ta' 25 sena u l-ieħor ta' 23 sena rispettivament. Saru tfittxijiet ulterjuri ġewwa residenza f'Tal-Pjetà fejn minn hemmhekk ġew elevati 5 kilo allegatament reżina tal-kannabis ukoll formanti parti mid-droga misruqa l-ħadd filgħodu flimkien ma' sustanza oħra, kannabis grass u kakaina allegatament li m'għandhomx jaqsmu mas-serqa tal-ħadd filgħodu. Mistoqsi minn TVM News jekk fost l-arrestati hemmx membri tal-Forzi Armati ta' Malta jew tal-Aġenzija tas-Servizzi tal-Qorti bliema mod inħarġet din id-droga mill-barracks u jekk hemmx ċertezza li s-serqa seħħet bejn is-Sibt u l-Ħadd, il-Kummissarju Gaffa qal li dan hu mument sensittiv ħafna minħabba li l-investigazzjoni għadha għaddejja u għalhekk ma jkunx prudenti li jagħti iktar dettalji. Il-Kummissarju Angelo Gaffa qal ukoll li qabel mal-container għaddant il-Forzi Armati kien ikun hemm pulizija qassa miegħu iżda la darba għaddant il-Forzi Armati u ma ħadu ħsieb l-asta mal-container. Is-Sur Gaffa qal li jifhem li hemm ħafna miżinformazzjoni fuq il-medja soċjali imma enfasizza li malli l-Pulizija saru jafu b'din is-serqa bdew l-investigazzjonijiet tagħhom li s'issa waslu għall-arrest ta' 8 persuni. Il-Kummissarju iżda ma eskludix li jiġu arrestati aktar persuni brabta ma' dan il-każ. Din id-droga kienet parti minn aktar minn 4 tunnellati reżina tal-kannabis li kienu nqabdu midwana fil-Port Heles f'Ġunju li għadda.